f'5 snin inbidel ħafna u ma nbidel xejn. F'5 snin inbidel il-Prim Ministru mexxej Laburista u nbidlu wkoll numru ta' deputati tal-Gvern. Iżda mill-bqija ftit li xejn differenza. 5 snin ilu kellna lil Joseph Muscat jiddefendi lil Konrad Mizzi li dakinhar kien is-suġġett ta' skandli u allegazzjonijiet ta' konfoffi f'korruzzjoni. Bonġu Prim Ministru, x'inhi raġuni li għadek qed tiddefendi lil Konrad Mizzi u lil Keith Schembri? X'ħajjar issaqsini fuq hemm fenek? Qed insaqsik fuq Konrad Mizzi għalfejn għadek qed tiddefendihom, Prim Ministru. Dejjem taħrab mill-mistoqsijiet, Prim Ministru. Illum, bħal Muscat dakinhar, Robert Abela qed jibqa' jservi ta' paraventu kull meta deputat minn tiegħu jispiċċa fl-istess sitwazzjoni. Bħal fil-każ ta' Rozjan Cutajar, li minkejja li issa kellha l-kundanna kemm tal-Kunsill tal-Ewropa kif ukoll dak tal-Kummissarju għall-Standards u dak tal-Kumitat Parlamentari, għada qed issib l-irdoss tal-Prim Ministru. Iżda minn barra d-difiża ta' Abela, Cutajar tidher li għandha wkoll isserħan il-moħħ mill-kollegi tagħha. Kif derċar mill-mod kif tkellmet ma' Net News il-Ministru Mirjam Dalli. Għaddew 3 ijiem il-Grupp Parlamentari Laburista għadu totalment siket fuq Rozjan Cutajar x'setam. Rozjan Cutajar kien hemm il-laqgħa tal-Kumitat Parlamentari, Rozjan Cutajar irriżenjat u m'hemmx iktar xi żid ma' dak li diġà ngħat. Lill-Ministru Dalli tajni għal benefiċċju tad-dubju li forsi ma kienx fehmet il-mistoqsija u rġajna staqsejnija. Mhux x'għamlet Rozjan Cutajar, iżda x'azzjoni se jieħu l-Grupp Parlamentari Laburista fil-konfront tagħha. Issa li anke d-deputati tal-Gvern fil-Kumitat Parlamentari irrikonoxxew li Cutajar kienet kisret il-kodiċi tal-etika. Rozjan Cutajar hemm. Rozjan Cutajar kif spjegajtlek kien hemm dan il-Kumitat Parlamentari li qed tagħmel referenza għalih. Inti Rozjan Cutajar irriżenjat mill-pożizzjoni tagħha ta' Segretarju Parlamentari u m'hemmx iktar xi nżid ma' dak li diġà ntqal s'issa. U anke hawn ma weġbitx. Komdi biha ġifieri. Rozjan Cutajar irriżenjat mill-kariga tagħha ta' Segretarju Parlamentari. Qed tgħidli li r-rapport tal-Kummissarju Isler dak li qalet anke għal il-Kunsill tal-Ewropa dawn għalikom ma jfissru xejn ġifieri. Rozjan Cutajar irriżenjat mill-rwol tagħha ta' Segretarju Parlamentari kif diġà għedlek iktar minn darba. Mirjam Dalli kienet skomda immens bil-mistoqsijiet tant li baqgħet ma weġbitx se jagħmel jekk fil-fatt beħsiebu jagħmel xi ħaġa il-Grupp Parlamentari Laburista dwar Rozjan Cutajar. Dan huwa l-istess argument li kien jintuża fuq Konrad Mizzi, fuq Keith Schembri, fuq Joseph Muscat. Qed issaqsini fuq Rozjan Cutajar u rrispondejtek fuq Rozjan. Ħa taħdu l-istess attitudni ġifieri, ħatibqa' hemm. Qed issaqsini fuq Rozjan Cutajar għedlek li Rozjan Cutajar irriżenjat minn Segretarju Parlamentari. Il-Ministru ma weġbitx u aħna rġajna staqsejnija. Il-kollegi tiegħek meta kien hemm l-istess sitwazzjoni b'Konrad Mizzi taħu l-fiduċja u żammehom hemmhekk. Ħatamlu l-istess b'Rozjan Cutajar. Saqsejtni fuq Rozjan Cutajar u weġibtek fuq Rozjan. Skomda tweġibni Ministru, iżda tgħidli x'ħatamlu. Kieku skomda nwieġbek ma weġibtekx għal kull mistoqsija li saqsejtni. Qed issaqsi kull mistoqsija u kull mistoqsija tinwieġbek. Ma qtajniex qalbna u pruvajna tal-aħħar. Il-Grupp Parlamentari x'se jagħmel fil-konfront ta' Rozjan Cutajar? Il-Grupp Parlamentari li inti tagħmel parti minn. Rozjan Cutajar irriżenjat minn Segretarju Parlamentari. Minkejja kollox, il-Ministru baqgħet tajt li weġbitna. Qed issaqsi l-istess mistoqsija u ikollok l-istess. X'inhi tweġiba, Ministru? Dik li tajt. X'setam? Li diġà tajtek qabel. X'setam? Sa tagħmel rewind u siba. U bekk bħal sħaba l-kollegi l-oħra fil-Gvern, anke jekk skomda, Mirjam Dalli konfermat li se tibqa' ċassa quddiem dak li għamlet il-kollega tagħha Rozjan Cutajar.